Fid-dawl tal-iżviluppi li seħħew dan l-aħħar, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija it-tnejn filgħaxija ippreżenta mozzjoni urġenti lill-Speaker tal-Kamra fejn qed jitlob lill-Prim Ministru jorda inkjesta indipendenti dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan sabiex jiġi stabbilit fost l-oħrajn jekk dan id-delitt setax jiġi evitat. Il-mozzjoni titlob li jitwaqqaf bord li jkun magħmul minn persuni ta' integrità maħtura mill-Prim Ministru, iżda b'vot favur ta' mhux anqas minn 2/3 tal-Kamra. U allura tinkunu aħna li nipproponu lill-Gvern illi ssir inkjesta taħt il-liġijiet Maltin b'nies illi jgawdu il-fiduċja tal-poplu Malti għawċi kollu, allura ir-rappreżentanza parlamentari li tkun favur il-membri illi komponu din il-bord biex jistabbilixxi jekk kienx hemm xi ħaġa, kienx hemm informazzjoni, kienx hemm tarif, setax isir xi ħaġa biex jevita li dan il-qtil iseħħ. L-Oppożizzjoni qed titlob ukoll il-bord tal-inkjesta jingħatalu l-mezzi u r-riżorsi kollha meħtieġa sabiex ikun jista' jagħmel xogħlu sewwa. Il-mozzjoni li tresqet biqbil unanimu mill-membri kollha tal-Oppożizzjoni qed titlob ukoll għar-riżenja tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali. Il-mozzjoni tresqet lill-Speaker Angelo Farrugia mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, mid-deputat Carola Aquilina u mill-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar, fisem id-deputati Nazzjonalista kollha.